Ġie s-siġillat ftehim ġdid ta' 3 snin li ġejjin ma' żewġ tidjar li joffru għajnuna lil nisa u tfal vittmi ta' vjolenza domestika. Il-ftehim bejn il-Ministeru għall-Politika Soċjali u l-Fondazzjoni Dar Merħba Bik se jissarraf finanzjament ta' aktar minn €1,300,000 u jkopri s-servizzi li ngħataw f'żewġ tidjar dak ta' emerġenza u ieħor ta' akkomodazzjoni. Frida Manġon, il-kap tas-servizzi f'Dar Merħba Bik, tkellmet dwar kif din id-dar taqa' taħt id-direzzjoni tas-Sorjiet ta' Buon Pastur li jagħmlu ħafna xogħol utli f'dan ir-rigward, ħidma li ilha għaddejja 20 ta' snin. Din is-sena il-missjoni tikkommemora 45 sena minn meta s-Sorjiet kellhom viżjoni li jagħtu servizz il dawk l-iktar vulnerabbli fis-soċjetà tagħna. U għaldaqstant fl-istadju ta' emerġenza aħna nakkomodaw sa 14-il familja li jkunu għaddejjin minn vjolenza domestika. U fil-akkomodazzjoni dak li aħna nsejħulu Second State Shelter hemmhekk nakkomodaw 3 familji oħra li jieħdu s-servizz tagħna għal programm ta' sena sakemm ikunu lesti joħorġu lura fis-soċjetà. Il-Ministru Michael Falzon spjega li din is-sena l-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal għandu 34 ftehim ma' 24 entità differenti. Dan qed isir b'allokazzjoni finanzjarja ta' aktar minn €13 miljun, qabża ta' €1,500,000 fuq is-somma tas-sena li għaddiet. Ftehim li jolqod biex ngħidlek żewġ shelters, dak li huwa shelter ta' emerġenza, u għandna wkoll dak li huwa secondary shelter, investiment ta' madwar €1.53 miljun li huwa mifrux fuq 3 snin. Nieħu l-okkażjon biex nirringrazzja s-Sorjiet tal-Buon Pastur tal-ħidma li nagħmlu flimkien bħala soċjetà fis-soċjal ta' pajjiżna.